Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Id-dar fejn noqogħdu aħna hija tassew importanti għalina l-bnedmin. Fid-dar tagħna għandna fejn nieklu nixorbu, fejn inħasslu u fejn nistrieħu u norqdu. Dawn huma kollha importanti sabiex aħna nikbru f'saħħitna. L-annimali bħalna. Imma kontu tafu li annimali differenti għandhom bżonn postijiet differenti sabiex jikbru f'saħħithom? Ara, 3 annimali. Tafu x'insejħulhom dal-annimali? O, ors polari, Ġ, ġebel, V, volpi. Dawn l-annimali kollha jgħixu f'abitat differenti. Abitat. Xi tfisser din il-kelma? Abitat huwa il-post fejn jgħixu l-annimali, fejn isibu x'jieklu, fejn iqattaw il-ħin tagħhom matul il-ġurnata, fejn ikollhom iż-żar tagħhom u fejn jorqdu. Tajt li ma hu l-abitat ta' dawn it-3 annimali? Illum Żiżi u Nunu qed jilagħbu logħba. Ejja nilagħbu magħhom. Din il-logħba tintlab hekk. Żiżi se turina xi annimal u aħna rridu nippruvaw naqtaw l-abitat ta' fejn jgħixu. Lesti? Inti lesta Żiżi. U int Nunu. Tlaqna. Ara, din naf x'isimha jien, intom tafu. Ekku, din ngħidula qarnita. U l-qarnita tafu fejn tgħix. Bravi, il-qarnita nsibuha tgħix fil-baħar. Ara x'tigra hawn. Xajta għandha, donna bil-ġuħ. Tiftakru fejn insibuha tgħix it-tigra? Ekku, it-tigri nsibuhom spiss jgħixu f'xi foresta jew fil-ġungla. Proset ħej, kemm intom tajbin f'din il-logħba? Għandek xturin aktar Żiżi? Ara kemm ħelu dan. Dan tafu x'jismu dan l-annimal? Nunu jaf x'jismu? Dan l-annimal ngħidulu panda. U nsibuh jgħix l-aktar fil-foresti qrib il-muntanji, l-aktar fiċ-Ċina. Tiftakru fejn hi ċ-Ċina? Iċ-Ċina tgħix kemm qiegħda l-bogħod minn Malta. Ħanurikom fuq il-mappa tad-dinja. Hawn, ara fejn hi. L-ors polari. F'liema abitat taħsbu li jgħix l-ors polari? Ekku, l-ors polari jgħix f'temperaturi veru baxxi. Tiftakru f'liema kontinent hemm ħafna kesħa? Fl-Antartika. F'dan l-abitat jgħixu wkoll aktar annimali bħal foki, il-pingwini u l-baleni. Dawn kollha mdorrijin jgħixu f'ħafna u ħafna kesħa. Il-ġemel. F'liema tip ta' abitat taħsbu li jgħix il-ġemel? Ekku, il-ġemel jgħix fid-deżert. Id-deżert veru sħun u niexef. Il-pil tal-ġemel jgħinu jipproteġi l-ġilda tiegħu mir-raġġi sħan tax-xemx. Jeżistu aktar annimali li jgħixu f'dan l-abitat ukoll bħal fkieren, il-ġiraffi u s-sriep. Fid-deżert tara ħafna ħamrija u ramel. U l-kaktus huma ftit mill-ħdura li tista' tara għax fid-deżert ma tagħmilx ħafna xita. Il-volpi. F'liema abitat taħsbu li jgħix il-volpi? Ekku, il-volpi jgħix fil-foresta, bħall-iljun, il-panda, il-gorilla, ir-rinoċeronti u ħafna aktar annimali. Fil-ġungla issib ħafna siġar. Xi annimali jiklu biss ħaxix u frott u oħrajn jiklu annimali oħra. U inti, li kieku kellek tażel tkun annimal, f'liema abitat tażel li tgħix? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.